Jannar li għadda kien l-aqwa xahar fl-istorja ta' Malta għat-turiżmu, dan kif aktar minn 136,000 turist żaru pajjiżna, żieda ta' 7% fuq l-istess perjodu tal-2019, l-istess sena li Malta irreġistrat rekord ta' turisti fl-istorja. Fl-aħħar 3 snin, il-Gvern investa 35 miljun euro fil-Kottonera, l-akbar investiment fl-istorja ta' pajjiżna fil-qalba ta' Bormla, il-Birgu, l-Isla u l-Kalkara. Dan intqal mill-Ministru Clayton Bartolo u d-Deputat Parlamentari Glenn Bedingfield waqt konferenza l-aħbarijiet tal-Partit Laburista li fiha ssaħħu fuq kif l-investiment u fiduċja huma l-aktar żewġ fatturi li karatterizzaw it-tmexxija ta' Roberta Bela. Il-Ministru Clayton Bartolo sostna li pajjiżna jista' jagħmel qabża ta' kwalità permezz tal-konnettività bl-ajru, ir-reklamar kontinwu u riġenerazzjoni taż-żoni turistiċi u sostna li pajjiżna huwa fost l-aktar pajjiżi fid-dinja li jirkupra maraj fit-turiżmu. Jekk naraw għal din is-sena għandna l-linja tal-ajru Ryanair li ħabbret l-akbar kalendarju li qatt kellha minnu lejn pajjiżna matul is-snin dik ta' 66 rotta. Overall għal dan is-sajf għandna xejn inqas minn 100 rotta minn 32 destinazzjoni differenti. Id-Deputat Glenn Bedingfield qal li f'dawn l-aħħar 3 snin sar investiment rekord fil-qalba tal-Kottonera b'total ta' 35 miljun euro li jinkludu proġetti ta' restawr pixxina tal-ola livell, xogħlijiet ta' tisbieħ u ta' riġenerazzjoni. Kważi 8 miljuni fuq ir-restawr, hemm 7 kilometri ta' fortifikazzjonijiet li qegħdin ikunu irrestawrati, ħloqna spazju ġdid fuq is-sur ta' San Mikil, fl-Isla l-Bastjun ta' San Mikil u d-daħla proġetti li se jkun qiegħed jinvesti fih il-Gvern mal-4 miljun euro. Qegħdin nagħmlu promena ġdida bejn il-Birgu u l-Kalkara, ġifieri l-erja magħrufa bħala tat-Toqba triq Seleport il-Birgu qed isir imħol ġdid, hemmhekk se ssir promenad waħda li llum tista' mill-Kalkara meħdejn l-Esplora tibqa' sejjer sal-Isla. Il-kelliema f'din il-konferenza tal-aħbarijiet rimarkaw li l-investiment iġib aktar investiment u l-fiduċja iġib iżjed fiduċja. Dan u dak li qed jagħmel il-Gvern Laburista bħalissa u dak li se jibqa' jagħmel. Dan kollu ikompli jixed il-fiduċja f'pajjiżna, fiduċja fin-negozji, fiduċja fil-familji u fuq kollox fiduċja fil-poplu.